Waqt laqgħa tal-Kumitat tal-Affarijiet Ekonomiċi u Monetarji meta wieġeb mistoqsija tal-Ewroparlamentari Laburista Professur Edward Cicluna, il-Kummissarju Ewropew Joaquin Almunia ikkonferma li l-Gvern Malti mhux qed jipprovdi l-informazzjoni meħtieġa dwar l-Air Malta. We have not all the tools in our hand. If the other parts, and in particular the other part, are the national authorities, in this case the Maltese authorities, are not providing us with the information we require, or the restructuring plan they submitted to us is not in agreement with our state aid rules. F'rapport dwar l-Air Malta mibgħut mill-Kummissjoni lill-Gvern Malti f'Jannar li għadda, il-Kummissjoni esprimiet dubji dwar dan il-pjan tal-Gvern u qalet li huwa wisq ottimist. Joaquin Almunia qal li hemm bżonn li jitkomplew in-negozjati fuq l-Air Malta u talab lill-Gvern Malti għal aktar informazzjoni. Fis-sqarrija l-Professur Edward Cicluna qal li l-Gvern qed jibqa' jgħid li hija l-Kummissjoni Ewropea li qed iżżomm l-approvazzjoni tal-pjan waqt il-Kummissarju Ewropew Almunia qed jinsisti li huwa l-Gvern li qed ikun ta' xkiel għar-riforma. Cicluna qal li l-Air Malta hija vitali l-ekonomija ta' pajjiżna u li ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn il-futur tagħha jibqa' mdendel minħabba li l-Gvern qed jonqos mir-responsabbiltajiet tiegħu.